3 snin wara mill-aħħar pellegrinaġġ ta' devozzjoni bl-aħħar wieħed ikun fl-2019 kawża tal-pandemija tal-COVID-19 li l-poplu kellu iħabbat wiċċu magħha, illum iċ-ċittadini Maltin u Għawċin qed jerġgħu mill-ġdid jinġabru wara x-xbija mirakoluża tar-Redentur fit-toroq tal-Isla. Net News kellem mal-arċipriet tal-parroċċa Robin Camilleri fejn stqar l-importanza u s-sinifikant ta' dan il-jum kemm għas-Sengliani u mhux biss. Is-sinifikat ta' din il-festa hija li l-poplu Malti u Għawċin kellu għandu devozzjoni kbira lejn Ġesu Redentur li tmur lura għal ħafna u ħafna snin u hemm tradizzjoni kbira li f'Ġunju issir din il-festa għadu nur Ġesu Redentur fejn il-poplu Malti u Għawċi juri il-devozzjoni li għandu lejn din iġbija mirakoluża ta' Ġesu Redentur jinġabru hawnhekk fil-belt tal-Isla u jagħmlu din il-mixja flimkien mas-Salvatur tagħna. Huwa spjega kif matul dawn it-3 snin alla volja il-festa tar-Redentur ma saritx kif kien mixtieq minħabba r-restrizzjonijiet tal-pandemija, id-devozzjoni tan-nies lejn ir-Redentur qatt ma waqfet, anzi pjuttost bil-kontra. Wara 3 snin qed nerġgħu naraw din ix-xbija għażiża mirakoluża Ġesu Redentur fit-toroq tagħna, apparti li ma saritx imma d-devozzjoni tiegħu ma naqsitx. Ġifieri l-poplu xorta baqa' jiġi hawnhekk u jitlob quddiem din ix-xbija. Kien hemm ħafna min irrikorra lejn Ġesu Redentur anke biex jitlob għal pajjiżna u aħna qed nagħmlu dal-pellegrinaġġ illum biex jitolbu għal pajjiżna għall-Knisja u għall-vokazzjoni saċerdotali u reliġjużi. Il-festa ta' Ġesu Redentur mill-ġdid qiegħda terġa' tiġi ċċelebrata bil-quddiesa u proċezzjoni tradizzjonali tagħha li bdew fis-6 ta' filgħaxija, immexxija mill-Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna.